Negozjanti ta' pajjiżna għandhom vuċi waħda dwar il-ħsara li qed toħloq il-kriżi ta' instabilità politika. Il-President tal-GRTU Paula Bela jinsisti li din il-problema fil-Gvern trid tissolva mill-aktar fis possibbli. Aħna l-inċertezza ovvjament ma naqblux magħha. Aħna anka fil-GRTU, anka l-Gvern, jiena ninsisti mal-Gvern li meta inti ju sell gloom tibda tgħid li hawn il-problemi u dal-affarijiet kollha, il-business bla ma jrid jibda jonqos. Mela din l-inċertezza jiena nappella ovvjament għax din problema hija l-problema tal-Partit Nazzjonalista, mhix il-problema tal-Prim Ministru biss, għandek din il-problema hija ma' wieħed mill-membri tiegħu u jiena ngħid isma' dawn iridu jsolvuha u jridu jsolvuha mill-aktar fis possibbli. In-negozjant fil-qasam tat-turiżmu Etienne Borg Ferranti qal li l-kriżi politika flimkien ma' dik finanzjarja qed ixxekkel ix-xogħol. Semma wkoll in-nuqqas ta' pjanar u n-nuqqas ta' flus f'idejn in-nies. Ewwel nixtieq nibda billi ngħid li diġà għaddejjin minn kriżi ekonomika li konna nafu minn sena ilu li diħlina liha u konna tiġa fiha. U din tiġa ma tgħinx għan-negozju. Iktar meta żied magħha kriżi fil-politika, it-tnejn f'daqqa ikomplu jafġu lin-negozju u jkomplu jagħmlu ċerta inċertezza. Id-direttur maniġerjali ta' kumpanija tal-informatika Claudine Kassar qalet li l-vot fil-Parlament ma solva xejn u għalhekk ikun aħjar għan-negozji Maltin jekk issir elezzjoni ġenerali u titneħħa l-inċertezza. Jiena l-ħamis li għadda meta kien hemm l-astenzjoni ma ħassejtx li s-sitwazzjoni ġiet b'riżulta. Preżentament ma naħsibx li hawn ħadd li jista' jgħid biżgur se jkun hemm elezzjoni dis-sena jew le. F'dinja ideali kun hemm resolution jaraw x'se jagħmlu jew isolvu l-problema jew jgħidu m'hemmx soluzzjoni għall-problema u jekk jidher li m'hemmx soluzzjoni għall-problema bla dubju ta' xejn huwa aħjar għall-pajjiż jekk naqbdu naqtawha darba l dejjem u jkun hemm elezzjoni. Matti X tkellem ukoll l-accountant Joe Cordina fejn qal li Għawdex diġà qed ibati minn nuqqas ta' inċentivi għan-negozju. Jgħid li s-sitwazzjoni ta' inċertezza politika tkompli żżid il-problemi. Bil-problemi kollha li għandhom illum in-nies tan-negozju, jekk is-sitwazzjoni li għandna bħalissa din instabilità politika se tkompli tieħu fit-tul, mhux biss ser ibatu l-negozjanti imma ser jispiċċa fl-aħħar mill-aħħar jispiċċa jbagħti anki l-ħaddiem. Ovvjament, iktar ma bniedem tan-negozju jkollu stabilità, iktar ikun jista' jippjana bil-qoddim x'wieħed jista' jagħmel.